Wara l-ġimgħa f'konferenz tal-aħbarijiet fl-Imsida, l-President tal-Kulleġġ Kunsillieri Partit Nazzjonalista Charles Bonello ħabbar li se jsir studji dwar l-hekk imsejħa carrying capacity għal kull lokalità. L-għada s-sibt f'Kerċem, Bernard Gregg beda jispjega għal xiex se jintużaw dawn l-istudji. Il-Kap Nazzjonista qal li wasal iż-żmien li minflok il-mod kif isir l-ippjanar issa, il-kostruzzjoni u t-traffiku f'kull lokalità isir skont dak li jgħidu dawn l-istudji. Għanna pjan għal Malta u Għawdex kollu li jidħol il-carrying capacity. Il-kunċett ta' carrying capacity jintuża l-aktar fir-riċerka fl-industrija turistika, fejn ċerti pajjiżi jippruvaw jikkalkulaw kemm turisti jifilħu jmorru f'post partikolari. Meta l-ammont ta' turisti jinstab li jkun għoli aktar minn dan l-ammont, imbagħad jidħlu miżuri bħal kwoti jew inkella taxxi żejda. Jidher li dak li s'issa hemm tentattivi li jsir għat-turisti f'pajjiżi oħrajn, Bernard Gregg se jagħmlu għar-residenti ta' kull lokalità f'pajjiżna. Dan ifisser li l-pjan ta' Gregg u li l-ammont ta' carrying capacity li jikkalkulaw kunsilli mmexxija mill-Partit Nazzjonista jibda jaffettwa kemm ikun jista' jsir bini ġdid f'din il-lokalità, kemm jistgħu jmorru persuni jikru fih u kemm jistgħu jgħaddu karozzi minn hemm. Waqt li Bernard Gregg jipprova jagħti l-impressjoni li dan tal-carrying capacity u xi metodu aċċettat minn kulħadd, teżisti kontroversja u xettiċiżmu minn bosta. Pereżempju f'artiklu ppubblikat fl-2018 anke l-ekonomista Lino Briguglio li Bernard Gregg stiednu jitkellem fil-konferenza ġenerali tiegħu ftit tal-jemilu kien għalhekk fuq dawn l-istudji. This is in fact the major problem with the carrying capacity argument in that, although this concept is well understood, it is difficult to find which tourist numbers exceed the carrying capacity of a destination. Li fisser li anka l-ekonomista preferut minn Bernard Gregg stess għandu dubji serji fuq dawn it-tip ta' eżerċizzi. Dan fl-istess ħin il-Partit Nazzjonalista tenna li ma jafx kemm se jiġi jiswew u li jrid li jitħallsu mill-fondi tal-Kunsill infushom.